Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab taħt pressjoni kbira wara l-iskandlu li feċ fl-aħħar sigħat u li jorbot lil gvern Laburista mal-kumpanija MacBridge b'allegazzjonijiet serjissimi ta' rabdiet li kellhom Konrad Mizzi u Keith Schembri maċ-Ċiniżi li kienu xtraw parti mill-power station f'pajjiżna, deal li ma' Shanghai Electric għadu fis-seħħ sal-ġurnata tal-lum. Issa Robert Abela qed jgħid li kiteb il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Caffa dwar MacBridge u l-allegazzjonijiet li qed isiru u meta mistoqsi dwar dan u x'deċiżjoni se jieħu u għatenna mill-ġdid li hu gburi mill-Moviment Laburista u li qatt ma proteġa lil Konrad Mizzi. Jiena ma għandi xejn minn xiex nistħi, anzi gburi ħafna li jien il-mexxej tal-Partit Laburista u ta' moviment kemm ili mexxej ta' dan il-partit. Laqat ma ipproteġejt lil Konrad Mizzi. Dan meta il-koll nafu li l-Konrad Mizzi żammu għal tal-anqas 6 xhur miegħu u żammu wkoll fil-grupp parlamentari. Mistoqsi minn Net News dwar jekk hu se jwaqqa dawn id-deal skandalużi u weġibna li m'għandniex nattakkaw dawn id-deals. Il-proġetti li qegħdin jagħmlu l-ġid għall-poplu Malti ma nattakkawhomx. Intant Abela mill-ġdid tenna li dawn il-proġetti qed jagħmlu ġid kbir. Però ma nattakkawx proġetti li qegħdin jagħmlu li qegħdin iħallu ħafna ġid lin-nies. Intant il-kumpanija Shanghai Electric kisret is-silenzju tagħha u insistiet li dejjem ħadmet b'onestà u tolleranza żero għal korruzzjoni. Fi-stqarrija Shanghai Electric qalet li Sheng mhuwiex u qatt ma kien impjegat tagħhom u ma kienx konxja minn xi attività legatament illegali kif kien irrapportat. It-tnejn ġie żvelat li s-sit tal-kumpanija MacBridge hija Ċiniża Tang Xiaomin, il-kunjata ta' Sheng li kien il-moħħ wara l-beħ tal-Enemolta il-Shanghai Electric u l-proġett tal-Wind Farms fil-Montenegro. It-Times u Reuters ħabbru illi waslu biex identifikaw il-familja ta' Sheng wara investigazzjoni li tagħmet għaddejja sena sħiħa. Fil-perjodu meta saru dawn id-deals li fihom hemm imdaħħal Sheng, Keith Schembri kien Chief of Staff Kastilja u Konrad Mizzi kien responsabbli mill-proġetti tal-enerġija.